konna evakwati r-Rabat. U fil-1941, meta San Lawrence intlaqet, niftakar il-San Lawrence tiela fuq it-trak ir-Rabat l-Mdina daħlu ħant is-sorijiet l-ewwel u niftakar ġabu l-vari tal-ġimgħa l-kbira ta' San Lawrence jew tal-Birgu u poġġewhom fil-Knisja ta' San Pawl ir-Rabat biż-żewġ kruċifissi kbar niftakarhom deħlin fil-Knisja fl-oratorju ta' San Pawl tar-Rabat. U saret festa l-ewwel waħda kienet saret għand is-sorijiet tal-Mdina l-ewwel sena. U s-sena ta' wara fil-Knisja ta' San Pawl. Jiġifieri San Lawrence laqgħu San Pietru u San Pawl li kienu it-tlieta il-patruni ta' Ruma. Qed tifhem? U x'tista' tgħidli fuq dakinhar il-festa meta kantajtu wara li ġew in-nies? Ġew in-nies mill-Birgu. Ħafna minnhom mill-Ħażjabuġ, mis-Siġġiewi, dak iż-żmien bil-mixi. Għalax dedikazzjoni. Ġew ejwa. Qed tifhem u aħna konna evakwati l-Mdina u kien hemm is-Sur Kembri li kien superju tal-mużew ġabar xi tfal li konna evakwati ir-Rabat u l-Mdina u kantajna fil-Qudiesa. U fil-Qudiesa poġġew San Lawrence fuq il-Presbiterju tal-Artal ta' San Pawl. Qed tifhem? U minn għalija bil-Gandlieri wkoll tal-Knisja ta' San Lawrence tal-Birgu. Għax tellowhom hemm u armaw l-Artal bihom. U xi tgħidli meta mexa Abbat minn San Pawl għall-Birgu? Tiftakar xi ħaġa? Minn San Pawl għall-Birgu. Dikinhar minn għalija fil-44 kien l-ewwel ġabuh Bormla fi kolleġjata tal-Kunċizzjoni. U mbagħad poġġew fuq pedestal ta' San Giuseppe ta' Bormla. U ġarrew bil-pellegrinaġġ mill-Knisja ta' Bormla, il-kolleġjata tal-Kunċizzjoni għall-Birgu. Imma l-Birgu ma daħalx mill-mini, mit-tlet mini, għax baxxi. Allura daħluh minn Admiralty Gate. Sala, mbagħad tela għal Square Approach, għat-triq prinċipali tal-Birgu, għax billi l-istatwa għolja u l-mini baxxi ma setax jidħol. Allura daħluh minn Admiralty Gate. Tela il-post ngħidulu l-imġarraf u niżluh mit-triq prinċipali ta' San Lawrence tal-Birgu, mit-triq tal-Lunzjata ngħidulu. Hemm ħafna nies dakinhar. L-Birgu kollu. Il-Birgu kollu. Ġew minn kullum kien. Qed tifhem il-Birgu kollha għax il-pellegrinaġġ sar mill-Knisja tal-Kunċizzjoni għall-Birgu. Qed tifhem. U mbagħad malli waslet in-nies tal-Birgu ħasbu sewwew il-bradella u l-pedestal miraklu għax kienu mfarki. Jiena niftakar il-bradella fil-konvent ta' Sant'Agustin ir-Rabat imfarka. Qed tifhem. Imma wara l-gwerra rranġawha. Kien hemm wieħed Wenzu Zammitellu, xi ħakka u rnexxielu jirranġa. U fil-1947 San Lawrence kien fuqha il-bradella u l-pedestal li kien mattan tal-fidda irranġaħ Ferò wieħed minn taslima. Dak meta saret u bat reġgħet il-festa ta' San Lawrence fil-Birgu l-ewwel darba. Ejwa, żgur. L-ewwel sena saret il-festa l-Birgu bi statwa oħra. Għax San Lawrence kien għadu r-Rabat. Allura kien hemm San Lawrence statwa li armaw fit-toroq, ngħidula ta' ċorma aħna, għax kienu ċorma nies,
San Lawrence, il-Papa Sistu, soldati u dan, u saret il-festa bija Ajja. fil-43.